Jiem wara li kien feċ l-iskandlu tax-xiri taż-żejt fl-2013, Gvern Nazzjonalista qabel li ħallas 5 miljun euro lill-kumpanija Shell li kienet rappreżentata mill-kap nazzjonalista tal-lum Simon Busuttil. Dan wara li din il-kumpanija ilmentat dwar il-mod kif kienu qed jingħataw it-tenders fl-Ene Malta. Tkellem dwar dan Xavier Balzan, l-editur tal-ġurnal Malta Today, meta kienet jixed għall-ewwel darba fil-Kumitat tal-Kontijiet Pubbliċi. F'Jannar ta' l-2013, il-Kabinett tal-Amministrazzjoni Nazzjonalista iddeċieda biex jagħti minn se żball l-ammont huwa 5 miljun. 5 miljun lill-broker li jirrappreżenta Shell, il-broker Malti tax Shell. Fuq il-premessa li Shell matul is-snin ta' qabel ma rebaħx kontratt tat-tender taż-żejt. Il-Ministru Carmelo Abela staqsa jekk dan ifissirx li Gvern Nazzjonalista kien għalaq dan il-ftehim mal-kumpanija li kienet rappreżentata mill-Viċi Kap tal-istess partit. Hawn Balzan wieġeb billi qal li żmien li fih intlaħaq il-ftehim kien diaboliku. Balzan li investiga l-iskandlu bħala ġurnalist spjega kif ħafna minn dak li ppubblika huwa ddokumentat il-qorti fil-każ bejn l-Aħwa Farrugia. Tkellem dwar dak li jingħad meta l-Aħwa Farrugia intħebbħu bl-aġir tagħhom. George Farrugia kellu inkontru ma' rappreżentanti tal-Aħwa Farrugia u l-Aħwa Farrugia. U l-preċiżi kliem li da huwa ovvjament jista' jiġduh għandi nifhem l-Aħwa Farrugia dawk li kienu preżenti, il-preċiżi kliem ta' George Farrugia kien jekk joħroġ da fil-beraħ jaqa' il-Gvern. Jekk joħroġ da fil-beraħ, jekk toħorġuh da fil-beraħ, jaqa' il-Gvern. Balzan iddeskriva lil George Farrugia bħala diżonest u sostna li missu tressaq il-qorti. Fej George Farrugia inti wara li gideb, fej George Farrugia ma qalx il-verità fil-każijiet tal-oħrajn, jiena niskanta u nitbellaħ kif da ingħata il-proklama. Qal kif fil-kampanja elettorali George u Ray Farrugia offrew numru ta' servizzi għal membri fil-Kabinett Nazzjonalista bħal Valentine Hall u BMWs. Ex-Ministru ieħor ipparkja l-karozza għandhom għal bosta snin. Tkellem dwar ir-relazzjoni ta' Katie Farrugia mart George Farrugia mal-ex Prim Ministru Lawrence Gonzi. Daw kienu jaħdmu fl-istess kurutur. Kienu jiċċaċraw meta joħorġu jieħdu kafè, kienu jafu xulxin sew ħafna, u kien hemm perjodu twila xi ma qax nippubblika l-emails kollha ta' anka pereżempju meta Katie Farrugia kienet tibgħat ħafna preghieri wkoll lil Lawrence Gonzi, ġifieri dak kien hemm ċertu acquaintanceship jiena min jibgħat li preghieri, ma tantx inċivi preghieri jien, ma min jibgħat li preghieri jibgħathom li għax ikun ovvjament jafni jew inkella ikollu ċertu konfidenza miegħi. Xavier Balzan kien mistoqsi dwar jekk mill-investigazzjonijiet li għamel ir-riżultax li Austin Gatt kien xjaf b'dak kollu li kienet jiġri meta kien Ministru bejn l-2003 u l-2005. Qal li iżjed il-qudiem jista' jkun hemm dokumentazzjoni li toħroġ fil-beraħ li tixhed kemm Gatt kien ikun jaf dak kollu li jkun għaddej.